Wara li l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech inqabad iqarraq bil-qorti għall-iskopijiet partiġani tiegħu huwa kompla jattakka lill-istess istituzzjonijiet. Dan waqt kollegament telefoniku fuq l-istess radju tal-Partit Nazzjonalista l-ħadd filgħodu, ftit jiem wara li l-qorti ċaħditlu t-talba biex tinstema' b'urġenza kawża li ħabbar b'tant pompa li se jagħmlu waqt maratona ġbir ta' fondi. Fil-fatt it-tlieta Bernard Grech ħareġ mill-qorti jattakka lill-Avukat tal-Istat fuq il-kwistjoni tal-isptarijiet li dwarhom il-Gvern ilu għal dawn l-aħħar xhur f'arbitraġġ internazzjonali u diġà rebaħ żewġ istanzi bl-ispejjeż kontra Stewart Healthcare fi proċeduri li fihom il-Gvern bl-assistenza tal-istess Avukat tal-Istat qed ifittex lil din il-kumpanija. Madankollu f'deċiżjoni li tal-ġimgħa fil-Primawla Ċivili li mħallef Giovanni Grixti ċaħad it-talbiet ta' Bernard Grech u l-ex kap Adrian Delija li talbu li l-każ tagħhom ikun mismuħ b'urġenza. Dan anke wara li l-Avukat tal-Istat ħass li kellu jissenjala lill-qorti illi l-kap tal-Oppożizzjoni kien ħalef fals f'diversi istanzi tar-rikors maħluf li bih ġiet istitwita kawża. Iżda quddiem dan kollu Bernard Grech il-ħadd filgħodu għalhekk. Meta jgħidu illi dak li qed jien taħt ġurament fil-qorti kien ġurament fals, allura jkunu qegħdin jippruvaw jalqulna ħalqna u lilna, mhux se jalqilna ħalqna ħadd. B'hekk b'din id-dikjerazzjoni l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech għamilha ċara wkoll li se jkompli jippreġudika u jxekkel l-interess nazzjonali e kif bħalissa dejn il-proċeduri f'arbitraġġ internazzjonali. Dan anke kontra l-appelli mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fejn f'konferenza tal-aħbarijiet sostna li Bazzonitu l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech huwa ntis biss biex jiskorja l-punti politiċi minflok iħares l-interess ta' pajjiżna.